Il-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jressaq numru ta' proposti għal ġid tal-industrija tat-turiżmu sabiex jiġu salvagwardjati eluf ta' ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur. Dan sostnieh il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo e kif gżer Maltin qed iħabtu wiċċhom mat-tieni mewġa tal-pandemija tal-COVID-19. Robert Arrigo saħaq l-aħħar jiem ma kienu xejn feliċi għal dan is-settur. U l-istampa li barra minxtuta għandhom ta' pajjiżna mhix waħda eċċellenti, e kif diversi pajjiżi daħlu diversi restrizzjonijiet fir-rigward ta' pajjiżna. Għaldaqstant, il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta set ta' proposti sabiex din l-industrija tqum fuq saqajja mingħajr ebda dewmien, proposti li nataw il-ġenb mill-gvern ta' Robert Abela. It-tnaqqis tal-vet, moratoriums, tnaqqis fl-imax xarejn anke b'xejn dawlu ilma, health passport. Vouchers tal-mittoro jerġgħu jinħarġu u jinkludu xi ritajkel. It-tmien mit euro għajnuna tkun estiża sa Marzu sal-aħħar ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Min-naħa tiegħu il-President tar-Reġjun ta' Għawdex Samuel Azzopardi qal li minkejli bħala turiżmu intern Għawdex ra influss l-element intern xorta kellu tnaqqis paragunat mas-sena l-oħra. Fir-rigward tar-ristoranti kien hemm ukoll tnaqqis. Azzopardi qal li Settembru mistenni jkun devastanti. Għalhekk u appella lill-gvern biex ikun sensittiv għall-eżiġenza tas-settur turistiku Għawdex. Il-minority leader fħall-qormi Jerome Caruana Cilia, fil-waqt li ringrazza lill-bankiera kollha għall-ħidma tagħhom matul dan il-perjodu, saħaq li ħafna huma dawk li għandhom loans u għalhekk individwi u intraprizi intlaqtu b'mod qawwi minn din il-pandemija. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li l-moratorju jiġi estiż sal-aħħar ta' Marzu tas-sena d-dieħla biex tiġi indirizzata il-problema tal-likwidità. Min-naħa tiegħu il-minority leader fraħar ġdid Ivan Bartolo qal li huwa ta' tħassib kbir li hemm diversi ħaddiema li ma jafux se jsir minnhom wara Ottubru li ġej. Meta jkollok l-ekonomija fejn itbaxxew il-pagi jista' jkun hemm sezzjoni ta' nies jispiċċaw fir-risku ta' faqar. Fid-dawl ta' dan Bartolo enfasizza l-fatt li meta s-sena li għaddiet Malta kellha ekonomija b'saħħitha kien 17% f'risku ta' faqar. Għalhekk huwa inkwetanti iktar li wara din is-sena hemm probabbilità kbira li l-faqar ikompli jiżdied kawża tal-pandemija tal-COVID-19. Quddiem dan kollu il-gvern għandu jkun sensittiv u jgħin li l-industrija kif ukoll il-familji Maltin u Għawdex.